Mela, qabel inkomplu nilqaw maħna lil-Johnny għaw, Johnny, mela ġejt il-lumur għalek. Ma neġejx Peppi ħanajlek, il-lum taj mussa nikra fil-program tal-lum, il-program tal-lum, program bomba ħanajlek, il-lum program tal-lum, program edukattiv, program jiftaħlek moħħok beraħ sowa, program informativ, muxak sowa. Emmin jgħid li jiftaħlek moħħok, emmin jgħid li ħammiġlek moħħok, Johnny. Inti kif taraħ? Mux fuq s-satellita kif t-taraħ. Mux kif tara l-pornet najdek, jek tarax li ħammiġlek moħħok. Użgur! Il-porna ħammeġ sewa, il-porna ħammeġlek moħħok. Il-porna ħammeġlek il-subkonġu. Il-porna ħammeġlek il-ħsibijiet tijak. ħammeġlek il-kompjuter, ħammeġlek il-lizar. Importa, hu paċenzja, hu paċenzja. Oh, Santa Maria. Eja naqblu, hu paċenzja, Johnny. Eja naqblu ftit il-diskors. San Valentino. Bumba ħanajlek San Valentino dis-sena. Ejja. Batt il-merġejna t-tali ma namillek wahda u t-tallum ħalli fidi u t-fajta fil-kamra tal-pranzu. Il-merġejn sawa uħriġ tila-tfalja ħamra t-tila-ssa Sajjar tila, ġiviri. Jatina ċans Peppi ħan ispiegalek, uħriġ tila-l-friket u skikan tal-fidda, uħriġ tila-tazza ta' Sajjar tila. Jatina minuta Peppi hija sawa, u tfajt tila-l-fjuri, u tfajt tila-diski romantiċi minn tal-vizu. U sajjar tila? Jatina minuta Peppi mbatt tfajt tila-l-fjuri u għattila u bdiet tannaqni u tħobni u tbużni u taqbez fuqi, u mbagħda waħda ċempel il-bib sawa. Minġi? Valentine's Day minġi? ġew tal-pizza, t-lamur iftaħlu daqxaj, t-lajħan fitxu niklu l-pizza, għaxri t-mur narallu ma futbol il-gazin. Proset, Il-karnival, x'taħseb, Johnny? Il-karnival idejjaqni man jena. Idej, Naraħ bla sensawa dik il-ħagġa kullħat minn il-bes tal-Mickey Mouse, u minn ta' Cinderella, u minn tal-ieħor da' jena menna lija l-karnival sawa. Jekk ma nilbsux tal-politiċi u noqdu ntmejlu qabel politika, bla sens il-karnival. Ejla najdu għek. Fil-fat diħla mid-dera, nkassati la politika. Ija diħla, ma jena najta lija sawa. L-ewel ma namel karru fuq il-Labor sawa. Karru tal-Labor kbir. U nitfa' ħafna fjuru ħomor fuq sawa. U namel il-Joseph Muscat fin-nofs kbir sejjerek. U jxejjer bidu l-leminija jxejjer in-niesek. U bidu x-xellugija jikol il-ġilat, jilaq il-ġilat. Ġilat ċandu xjaqsam. Għax issa l-arma tal-Labor mux isa ġilata għamlu għallu ranġibajek. Umbat fuq ix-xelluk tijaw nitfal Anġlu. Sejjerek, jgħot jemet. Anġlu mi? L-Anġlu Farrugia. Unna l-oħra nitfal Tonio sowa. Il-Tonio serg il-Tonio bil-mustaċċi sowa. U dawn namlom jisfnu ma' diski ta' Barney. Barney? Ma' Barney namlom jisfnu. I love you, you love me. Sejjaħ l-elezzjoni. Għax dawek iridu l-elezzjoni. Umbat namel karru tan-nazjonalisti. Tamel u għalli. Namel karru sowa namel isu il-Kosta Concordia qed jereq sowa. Nofsu jereq u nofsu għadu fil-wiġb gonzi fuq. Umbat għal-kull ministru namel karru jena Peppi għal-kull namel karru kbir għal George Policino u namlu jxejjer. Namel ieħor ta' Mario De Marco bidejh miftuħa u għat jilqat turisti welcome to Malta u ieħor ta' Giovanna De Bono dik ħobba u blawċin libsa ta' reġinek Giovanna sawa namel karru u namel ieħor għal Franco De Bono sawa u namel. Imma Franco De Bono mux ministru. Taħħa Peppi ma jmurx jizimak u jħu għalli issa u jwaqfilna l-karnivalu kol għaraħammur l-emri għaraħallu il-Franco namillu karru. John il-Kaj boy.